Kif wasanna f'nofs Diċembru, ix-xahar sinonimu mal-festi tal-miliet, ħafna jinsabu għaddejjin bil-preparamenti u bix-xiri tar-rigali. Iduru l-ħwienet biex isibu xi ħaġa sabiħa għall-qraba u l-ħbieb jew jiltaqgħu għall-ikliet tradizzjonali ta' dan iż-żmien tas-sena. It-toroq tal-Belt Valletta ilhom minn Novembru li libsu l-libsa tal-miliet u kif tistgħu taraw warajja llum ġejna l-belt sabiex nistaqsu lin-nies x'beħsibhom jagħmlu f'dan iż-żmien ta' vesti wara sentejn pandemija. Kif beħsibkom li tqattaw il-miliet din is-sena? Id-dar, żgur. Mal-familja hija. Il-ġurnata tal-miliet nintaqgħu bħala familja u għajmin dak sabiħ li tkun flimkien, in-nanniet igawdu naqra iktar in-nepotijiet u t-sijiet. U jkollna xi lira tajba nofquha u xejn iktar. Għat tfal biex immorru niklu x'imkien. On Christmas Day we will be in Curaçao, Caribbean Island. Hija kif tidni nqaftaħħa waħdi jew. Mal-familja u niklu, forsi noħorġu. Ma tfalux mal-familja. I'm flying home to my family. Honestly, we're tourists coming from Germany, therefore we're planning to go back home and spend the day with the families. Dis-sena għandna nies minn barra mill-Awstralja, so it's going to be a big family gathering. Għattaw mal-familja l-iktar naħseb. Beħsibkom li tqattaw dan il-miliet? Mal-familja. Niġbor il-familja fl-imkien. Aħna l-ġurnata tal-miliet id-darba ħankunu msifrin. Familja, good food, good wine, whiskey. Well, we'll be celebrating with family, of course, you know, back probably in the US. Mal-familja u xek. Mal-familja u forsi nsifru daqxej qabel. Mal-familja. Inqataw mal-familja bħas-soltu. Ikla mal-familja u memx izbaħ mal-familja. We'll be back in Italy, so we'll be spending with our families, just traditional family meeting, you know. Ninaqdu kollha fl-imkien speċjalment Christmas Eve, jiġu għandna tfal u nagħtu regali. Spend time with the family, eat food. U fejn jidħol ix-xiri tar-rigali, uħud qalulna li diġà xtraw kull ma kellhom bżonn filwaqt li oħrajn għadhom lanqas biss bdew jew jonqoshom biss dak ir-rigal partikolari. Bdejtuh ix-xiri ta' rigali? Jina lesta. Jina għadna ma bdejt xejn is-sena. Għalli għadna ma bdejx nixtri. Baqanna l-aħħar ftit. Jina għadna ma bdejx. I'm always late. Kważi, għad baqa li ftit. Le, għadna ma bdejt. Illum, ħajibda l-lum. Hija l-istita. Le, ta' jien nagħmel l-mikla kbira u regali l-żar biss. Kif għadna ħanibdew, għalek sħanna. Part 1 lesta, sal-lum part 2. Iva, l-lum bdejna. Every day this month we started buying presents. Net News staqsa xi jfisser il-miliet għan-nies b'ħafna jgħidu li l-miliet għalihom ifisser ferħ, paċi u għaqda. Għal oħrajn il-ġabra tal-familja, il-laqat mal-ħbieb jew forsi xi vaganza li tkun tant mistennija. Ġiet wilda mill-ġdid il-ħajja tal-bniedem. U għaqda u infatti l-lum ġibna nepotijiet għara biex jieħdu pjaċir u għaqda u xejn iktar. Jaqqat il-kuħad f'daqqa u ikonna naqra iktar ħin fil-imkien ingawdu xulxin. Ġabra, spending time with the family. Tifer joqgħod barra ġifieri looking forward li jiġi għatta ġranet magħna. Periodu ta' mistrieħ, noqogħdu naqra mal-familja u ngawdu naqra l-ħajja ftit mingħajr il-ġenta ta' kuljum. Il-paċi u l-ferħ għandu jkun dejjem u ma fil-miliet naħseb tipprova dak li n-nuqqasijiet. Tirranġa naqra u. Ġabra ta' familja. Da u l-miliet kemm jista' jkun tipprova tingħaqad ma' dak li vera jħobbu. Jiena nemmen li huwa żmien ta' għaqda kemm mal-familja kemm mal-ħbieb. Spending time with the family without worrying about businesses or work or any other preferences. Ma tantx għandi memorji sbieħ tal-miliet għax tlift il-ġenituri u. It's mainly about bringing family together. It-twelid tal-bambin hux. Ferħu, nġabru l-familja l-iktar dawk l-iktar importanti għalija. Mill-ġabra li tkun maquda u sma l-familja l-ispiritualità li tiftakar ukoll li xi darba hemm il-ħalli li twilet u sar bniedem bħalna. Il-festa tal-bambin, li twilet Ġesu. Dik l-importanti mhix it-tiżjin u r-rigali u l-affarijiet. Apparti rigali u l-ħruġ f'dan iż-żmien jispikka wkoll element ta' tradizzjonijiet, inkluż il-qudiesa famuża ta' nofs il-lejl u twelid ta' Ġesu Bambin. Desiree Grek għal Net News bil-Belt Valletta.